Il-mulej jkun ittentat li s-saltniet ta' din id-dinja kollha jkunu tiegħu. Imma mhux hekk ried il-Missier. Il-Missier ried li jibnu jirbaħ il-qalb tagħna bl-imħabba, bl-għotja, bil-misteru tas-salib imqaddes, mhux bil-magic, jew bl-arroganza, jew b'qar bl-armamenti. Inkunu boloħ naħsbu li se nirbħu t-tiġrib mingħajr l-għajnuna ta' Ġesu. Għandna bżonna. Għallimna nitolbu biex il-mulej fil-mument ta' t-tiġrib jagħtina wkoll il-ħelsien